L-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta se tkun qiegħda tamministra ċ-ċentru Europe Direct sas-sena 2025. Il-Ministru fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela sostna kif dan l-uffiċċju jaqdi rwol ta' pont bejn iċ-ċittadin u l-Unjoni Ewropea. Europe Direct huwa uffiċċju li huwa amministrat minn din l-Aġenzija li propju jfoka l-aktar fuq l-informazzjoni ta' natura ġenerali kif ukoll konsultazzjoni wiesa fuq direttivi liġijiet li l-Unjoni Ewropea minn żmien għal żmien tkun qed tiddiskuti anki biex ikunu jistgħu jsiru parti mill-reġim leġislattiv tagħhom. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta, Mandy Falzon, qalet li skont l-aħħar starriċ tal-Eurobarometru, il-Maltin qatt għandhom fiduċja fl-Unjoni Ewropea ferm iżjed minn popli Ewropej oħra. Qalet li l-uffiċċju li tmexxi jgħin biex l-qdiet jiksbu il-fondi Ewropej. Permezz ta' Europe Direct li aħna parti minn network sħiħ Ewropew madwar l-Ewropa, nkunu nistgħu nkomplu naqdu l-funzjonijiet tagħna u nikkumplementaw is-servizzi li ġiġa noffru fejn jidħol informazzjoni dwar l-Unjoni Ewropea u anki assistenza fejn jidħlu fondi Ewropej, kemm fuq meta wieħed qed japplika għal fondi Ewropej u kif ukoll meta wieħed ikun qed jimplementa proġetti ffinanzjati mill-Unjoni Ewropea.